Dan kien seminar importanti ħafna li fil-verità ġab flimkien l-imsieħba soċjali, il-gvern kif ukoll l-operaturi. Dan kien importanti ħafna meta wieħed jikkunsidra l-fatt illi il-catering industry għandu rwol importanti ħafna f'dik li hija l-viżjoni, l-istrateġija tal-gvern għas-snin li ġejjin. Il-gvern tul dawn l-aħħar xhur elenka dik li hija l-istrateġija tiegħu għall-10 snin li ġejjin, il-viżjoni ekonomika tiegħu. Hija wkoll torbot ħafna ma' dak li l-gvern qal fejn tidħol il-budget. U parti importanti kienet li l-ekonomija biex tiġi xprunata wieħed minnhom se jkun żgur is-settur turistiku li l-catering għandu komponenti importanti u fundamentali. Però biex dan jimxi l qudiem dak li ġie diskuss illum hemm bżonn ta' riżorsi umani. Ir-riżorsi umani huma problema, huma sfida kbira u għaldaqstant hemm bżonn ta' dawn it-tip ta' seminars biex jitwassal il-messaġġ u b'xi mod jinstab kompromess bejn il-gvern, l-imsieħba soċjali kif ukoll l-operaturi li fl-aħħar mill-aħħar għandhom ir-rwol fundamentali f'dik li l-viżjoni tal-gvern.